F'kummenti li tafet minn mlaqa tal-Grupp Parlamentari fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-fiduċja fil-pajjiż u fil-poplu u appella biex il-politika ma tintużax biex jittajru l-irjus tan-nies jew issir xi gwerra qaddisa bħalma jrid il-Partit Nazzjonalista. Semma kif it-8 ta' Ġunju il-poplu se juża l-aktar għodda b'saħħitha li għandu biex dawn it-tip ta' tattiċi ma jippermettihomx. Dħalna b'determinazzjoni qawwija li nkomplu naħdmu bis-saħħa sa 8 ta' Ġunju biex inġibu dak ir-riżultat li jixraqlu l-pajjiż u lil minn hekk ħankomplu nimplementaw il-manifest elettorali. Dak ir-rieda li dħalna biha u ħriġna b'aktar determinazzjoni biex dik il-ħidma nintensifikaw ir-ritmu tagħha ħalli nibqgħu nagħmlu l-ġid għall-Awċin u għall-Maltin kollha. F'kummenti lil ġurnalisti il-Prim Ministru qal ukoll li Chris Fernie se jibqa' jokkupa l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista u reġa' tenna l-fiduċja fih.